Fil-padiljon sportiv ta' Raħa Ġdida għaddejjin l-aħħar tħejjijiet biex il-ġimgħa fis-6:30 ta' filgħaxija kulħadd huwa mistieden biex jattendu jilqa' lil Joseph Muscat li se jkun qed jagħmel l-aħħar diskors tiegħu bħala mexxej Laburista u Prim Ministru. Dan l-istazzjon żar l-aħħar preparamenti fejn il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista stieden lil poplu li tant laqa' lil Dr. Muscat tul is-snin tiegħu fil-ħajja pubblika biex jiġu isegwu id-diskors ferm mistenni ta' Joseph Muscat. Avveniment mill-isbaħ fejn fih nkunu qegħdin nisimgħu l-aħħar diskors ta' Joseph Muscat bħala mexxej tal-Partit Laburista u biex xieraq aħna rridu nkunu hawn biex nagħtuh ir-ringrazzjament tagħna u nagħtuh merħba sabiħa tislima u grazzi ta' dak illi għamel għall-Partit Laburista tul is-snin illi ilu jmexxi lil dan il-partit. Dr. De Battista fakkar li dawn huma jiem importanti għall-Partit Laburista fejn wara l-jum tal-votazzjoni għall-elezzjoni ta' mexxej ġdid il-Kungress tal-Partit Laburista jala il-ħadd bid-diskors tal-mexxej elett. Hawnhekk ukoll il-poplu huwa mistieden biex jattendi u jagħti merħba lil mexxej ġdid tal-Partit Laburista li anki se jkun qed imexxi lil pajjiżna fis-snin li ġejjin. Tilħadd stess fl-4 ta' wara nofsinhar nerġgħu ninaqdu hawnhekk u nħeġġeġ lil kulħadd biex jingħaqad hawnhekk ħalli nagħtu merħba lil mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista li se jkun qiegħed imexxi lil partit u lil pajjiż għas-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.